it-Tazza tad-Dinja mhux biss iġġib negozju tajjeb għas-sidien tal-barijiet u r-ristoranti, iżda wkoll għal stabilimenti li jbiegħu is-settijiet tat-televiżjoni. Konxi li hemm suq b'saħħtu, fl-aħħar ġimgħat wieħed seta' jinnota bosta reklami minn dawn it-tip ta' negozji. Sidien li tkellem magħhom One News ikkonfermaw li mhux wieħed u tnejn ikunu jridu jixtru sett aħjar għal dawn iż-żminijiet, kif jgħidu skuża tajba. F'da żminijiet il-televisions dejjem jinbiegħu iżjed. Għandek in-nies da żmien qed jupgradejaw biex imorrulek kemm għal high definition u wkoll biex ikollhom screen ikbar għax issa bih huwa li tara l-futbol fuq screen kbir. Meta tasal World Cup essaċ il-bejgħ dejjem ikun tajjeb fis-sens dan l-event ifittxu kulħadd u jsibu l-okkażjoni x'taqqa f'Mhux biex ibidlu l-iskrin tagħhom. U la fid-djar qed nidraw b'sett ta' televiżjoni kbir u ta' kwalità tal-barijiet bil-fors iridu jtejbu. Inkella jitilfu wieħed mill-iskopijiet li għalih dejjem ġibdu n-nies. Il-ġimgħa l-oħra kellna 3 iħwienet essaċ li jridu jarmaw hekk fis-sens f'ħwienet ġodda dejjem jridu jarmaw speċjalment da żmien dal-event tittarma bil-fors għax inkella n-nies ma jiġux għandek fis-sens imorru jaraw il-logħba x'imkien ieħor. U jekk xtrajt xi televiżjoni biex issegwi t-Tazza tad-Dinja m'għandekx titlef li taqliblu fuq One kuljum wara l-aħbarijiet. Jispjega għaliex il-ġurnalist sportiv Mario Bonnici. Programmi kuljum li ħibdew jixxandru eżattament wara One News għal ħabta ta' 8 u 5 ta' filgħaxija, però illum il-programm Żona Dinja se jkun wieħed speċjali se jibqa' għaddej sa' 9:09 ta' filgħaxija. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa dettaljata dwar edizzjoni ta' din is-sena u mbagħad propju mill-ħamis nibdew nagħtu ħarsa lejn il-logħob tal-ġurnata. Ovvjament il-logħob li jkun intlab il-ġurnata ta' qabel, il-logħob ta' dakinhar u anki forsi l-aħħar aħbarijiet li jkunu ġejjin mill-Brażil. Fl-istess ħin hawn min l-atmosfera ta' barra ma jibdilha ma' xejn u logħba jsegwiha f'xi wieħed mill-villaġġi li ntramaw madwar il-pajjiż. Bħal dak li se jkun hemm fil-Marsa Shipbuilding u l-programm Żona Dinjija Brażil 2014 se jagħmel numru ta' kollegamenti miegħu. Così, chi ha fatto palo?